L-Istitut tal-Istudji Turistiċi u l-MCAST iffirmaw Memorandum of Understanding mal-programm edukattiv GEM 16+, programm li jagħti l-opportunità lill-istudenti biex jiksbu ċertifikat f'suġġetti f'livell ordinarju. L-iffirmar tal-MOU ifisser li ż-żewġ istituzzjonijiet qed jirrikonoxxu l-programm GEM 16+ biex bekk studenti se jkollhom iċ-ċans li jsegwu l-istudji tagħhom f'waħda minn dawn iż-żewġ istituzzjonijiet. Pass li għaċ-Chairman tal-ITS Lina Xkembri ifisser bibien ġodda għall-istudenti. Aħna tiġa għandna il-foundation course imma studenti li forsi ma jkunux laħqu dak li normalment huwa mainstream qed intuhom iċ-ċans ekstra ħanajdulu hekk biex ilaħqu mal-entry criteria tal-Institute. GEM 16 joffri dan tip ta' modell, dat tip ta' għodda. GEM 16+ isaħħaħ il-ħiliet tal-istudenti f'suġġetti ewlenin bħal Malti, l-Ingliż, il-Matematika u l-Fiżika. Tnieda sena ilu u qed iservi biex l-istudenti jkollhom dik l-imbuttatura u jsegwu l-edukazzjoni post-sekondarja u l-opportunitajiet li jġib miegħu dak iż-żmien. Iċ-Chairman tal-MCAST, Silvio De Bono, irrimarka kif fl-aħħar xhur l-MCAST iffirmat qatt ta' Memorandum of Understandings li waslu għal iżjed opportunitajiet, inkluż dan il-Memorandum of Understanding li se jħeġġeġ iżjed studenti jsegwu karriera fl-MCAST. Lan huwa li finalment l-istudent li qiegħed jew bħalissa l-MCAST jew inkella li ġej l-MCAST ikollu iżjed opportunitajiet biex mhux biss iħalli fit-teorija dak li jkun qed jistudja, imma biex jingħata l-opportunità li dik il-parti teoretika wkoll japplika fuq il-post tax-xogħol. U allura permezz ta' dawn l-MOUs li qed nagħmlu qegħdin jiftħulna ħafna bibien biex l-istudenti f'diversi joqsma l-MCAST ikollu madwar 6,500 student full-time u mbagħad hemm madwar 4,000 student part-time ukoll. Jiġifieri hemm bżonn ħafna ftehimiet oħrajn ta' din in-natura biex kemm jista' jkun nibbriġjaw inrasqu l-istudent u l-industrija iżjed flimkien. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-Memorandum of Understanding juri l-mod ta' kif għandha taħdem is-sistema edukattiva, dik li tkun marbuta flimkien, ħolqa tiddependi fuq oħra.